Raġel ta' 49 sena minn Birżebbuġ ġat qiegħed fuq ordni ta' probation għal 3 snin wara l-instabħati li f'Diċembru tal-2018 serq madwar 500 euro minn cash register ta' ħanut tal-merċa f'Santa Venera. Fil-qorti nstema li fil-jum li fih seħħ il-każ, ir-raġel daħar darbtej fil-ħanut u wara li jagħżel bosta oġġetti u ma kellux flus biex iħallas il-kont, ofra biex martu mar oħra jkollhom xi jaqsmu sesswalment mas-sit. Sit il-ħanut tal-merċa ma laqax l-offerta u qallu biex joħroġlu mill-ħanut. Aktar tard ir-raġel mar lura fil-ħanut din id-darba armat u wara li żamm lis-sit kontra rida tiegħu talab minn fuq il-post bil-cash register. Ir-raġel ġie multat kważi 700 euro tal-iġara ma tandar mhux liċenzjata filwaqt li l-qorti ordnatlu li rott il-flus lis-sit. Carlos Piteri ta' 25 sena u ommu Helen Spiteri ta' 66 sena ingħataw il-ħelsien mill-arrest wara li wieġbu mhux ħatja li attakkaw u weddew uffiċjal tal-leża. Fil-qorti d-difiża appellata l-ħelsien mill-arrest li ma talba ma kienitx oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni. Huma ġew mitluba jħallsu depożitu ta' 500 euro u garanzija personali ta' 4,500 euro kull wieħed. Flynn Zammit ta' 33 sena tpoġġa taħt ordni ta' probation għal 3 snin talli jidher li kien il-moħħ wara serqa u ħsarat f'karozza li tħallit ipparkjata barra mill-fosta l-imdina f'Settembru tal-2019. Hawnhekk is-sit tal-karozza kien sabab il-ġiċ u l-bieba mkisra u b'xi ħsarat oħra. Mill-investigazzjonijiet li saru nstab li l-marki tas-suba tax-xellug u l-pala tal-id tal-lemin li nstabu fuq il-karozza jaqblu ma ta' Zammit. Il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek qalet li Zammit għandu jingħata l-aħħar opportunità biex jaqbad it-triq it-tajba taħt is-sorveljanza ta' uffiċjal għall-probation. Tania Borġ ta' 39 sena mirraba tinżammet taħt arrest preventiv wara li ġiet mixlija li serqet check void ta' anzjana u li bih xrad brazzuletta li tiswa aktar minn 4,000 euro. Hija ġiet mixlija wkoll li froda ta' anzjan ta' 75 sena b'aktar minn 3,000 euro. L-avukat tal-akkużata qal li hija vittma ta' użura u għamel talba l-libertà proviżorja. Il-qorti ċaħdet it-talba minħabba li jagħti ridu jiġdu persuni pajżana.